Din hija l-550 poddata fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Fil-poddata tal-lum se nisimgħu minn sempliċement ta' triq Loco u Miriam Christine. U biex nibdew illum għandna din minn Dune. Darba tfajt ġebla fil-bir biex nara kemmu font Għat ma smajt it-tok tal-iħ min flok telaw il-wirdin Smajt it-tokki tal-arloġ fi skit Meta mort biex nixel sibt li ma kienx hemm kurrent Nara kemmu font Min flok smajt leħen mil-bir Issejjaħ li ninżel ħdejh fil-lar Fade
għal-poddadora fis-sensiela ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Tony Sand numru 550 f'din is-sensiela iva hemm 549 oħra qabel din tal-lum dawn isibuhom bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonysant.com. Illum ftaħnija b'silta mingħand grupp ġdid li jismu Dune, is-silta tagħhom debut jisimha Il-Bir hija maħuda minn album li ħireġ dan is-sajf illi jismu Il-Ħlas. Aktar dwar hekk probabbilment anka fil-poddati li ġejjin meta aktar x'nerġgħu nisimgħu anka mingħand Dune. U ħanduru għal aktar materjali li għanna l-lum. L-lum il-poddata kollha hija kant bil-Malti u ma nistgħux osallura li kollna anka il-hip hop jirritornaw u fil-fema tiegħi jirritornaw bil-kbir is-sempliċement ta' triq. Din id-darba jituna ħalluni fil-kwiet. Ħalluni fil-kwiet, ħalluni fil-paċi, ħalluni nizzabel għaxina l kapaċi. Minn kont zejt ħajtin festejta fil-triq, fejn noqgħod jien nisimxu fuq l-irmiet. Blinja ma tazzaqajja f'kull ħofra fit-triq, ma kull erba dawriet, sib 5 bewliet, il-koka faqat l-alla u l-poplu fiskiet. Il-werqa divina tonqos fil-lok tiżiet. Xinkwiet għax l-prim qassam kemtu, biex il-belt għandi wieħed mibru ma sċeltu. Tajjeb band ovvjament li xeltu xorta għas-seħbi, għax dimmi xtroga, sigaretti jamlu għala nice, like siblu li dejni so mobiles, X-Files, ġurnalista t-intervista l-alla u mem scoop, mem xħasen għalek, mem xnup, mem biz boom, bħal kif il-fant nofsani nisimutu kull jum. Lasciatemi qua, lasciatemi in pace, lasciatemi guardare la strage che avviene in questo mondo. C'è chi dice che è rotondo, chi lo vede ultra piatto, io lo vedo troppo fatto. E ci siamo divisi il potere a troppi pochi, a pochi troppo. Ci siamo messi le barriere per distinguere i zoppi, divisi dai diversi quando saranno troppi. Senate le rivolte con i poliziotti. Poeta tal-kċina, ġoka ta' sekkina, tintuna kif id-duru tinqata' ir-rima. Duk li ħalla ġanga qed iżvina, bħal meta Peppi saqsa l-porporina. Bl-istess mod kof għallu l-ħabs tidħol droga, għallu Pep kieku rrid indaħħal Kalliċnikov. Il-porma fuq il-baxx għallija dipendenti, skaġi u ġab miegħu l-ingredienti. Rimi ta' ħwid konsistenti, erba elementi, kamikazi kif għandinvendi. Live fuq l-stages pulizija jridu l-ID card, u ma jitkesħu u maħna ma nħossux part. X'libertà tal-espressjoni f'dal-istat polizjesk jew ma jitjaw għal-fresk. Beknu bżok kif niekel u nitħadded dun il-kliem, għax sa' 3 ġenerazzjonijiet ilu nisi kienu għodhom jaħdmu jgħixu fl-eri. Xarru kaza, il-klassiċismu ħoloq din il-kelma bekk qatt ma tisman innużaħ qatt titkaza. Prova ifhem is-sistema tal-pannelli ġewwa Malta, prova ifhem li kull min ikkolonizzana stuprana l-identità tagħna eremita li jiddistakka ruħu mill-ordi ġdida u dik antika għax trewwimta u fejn il-flus ilhom minn xurin. Gangsters Paradise merħba ġol Gżejjer Maltin. Sebel, sebel. Persone divise da una divisa, persone divise dal proprio credo, persone che si mangiano a vicenda e vedono bianco o nero, nero. Persone divise da una divisa, persone divise dal proprio credo. Ricorda che la vita non avvisa su quando cadrà il cielo, cielo, su quando cadrà il cielo, su quando cadrà il cielo, nero, no, no, no. Tillab man-nar, tinħarraq f'sekonda, l-ġustizzja tobba fonda, l-ħajja vjaġġ mhux logħba, abbuż tal-poter mill-bidu tal-iskola, dinja b'gwerrer u vjolenza mimlija, fejn jelqulek għajnejk u l-verità insija, kontroll fuq l-umani u l-klima, nivvjaġġaw fil-ħin grazzi għat-teknoloġija, mingħajr is-seat belt ngħidu foxxil. Alla ħares taqbad tinkwita, jekk alla ħares taraħ tinkwita, alla qed iħares u jaf li din mhux lida. Imma gwerra ummu minn bil-qeda tintelqux waħedkom ejjew ħdejna. Gwerra biex tintreba irridu mittu jdejna. Tiddejqux tħamġu jdejkom, wezzibel klikka dejjem ħdejkom. Ħalluni fil-kwiet hemmhekk mela mingħand il-sempliċiment ta' triq.
U aktar kmini semmejtukom dik il-website tonysant.com, tajjeb ngħidilkom ukoll li permezz ta' dik il-website tistgħu tagħmlu kuntatt miegħi, sibuni wkoll permezz tal-Facebook, Twitter, l-Instagram, il-YouTube, insomma, huwa faċli ferm biex tagħmlu kuntatt miegħi anke jekk il-modi preferiti tiegħi huwa biex tixbdu l-attenzjoni lejn dak li jkun għaddej. U għek fil-fat għamel dan rapper li ġej issa, u għaxħat li diġam daqqina, mxaħġa tijaw darbora f'din essenzjela ta' poddati, għed nireferi għal-Loko, il-ġdida tijaw jisuma 32. Loko 30 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan l-qalma sjetna. Niftaħ għajnejja, ndawwar sigaret, pulmun moħxi jemma moħi jaħdem perfett, dejjem waħdi għala volja mdawwar bin-nies, għax lejnejn jekxfu dak li ma jintqalx bi-kliem min jien ħadd. Għatma kontu għatma kun, għax wis għannim għal-riċ pagun, għasmudunu għal-biljon kif iż-zob jista' jkun, li għadar neġan nibda kollox mil-bidu, xaħġa ċedi zur, jew forsi le, forsi vinċi għal darbohra, u niftakar li tmu darba emma tgħix ġranet oħra, u skont l-istatistika, hawnhekk isni l-istant ngħid li għalla zobbi minn kif naħseb din id-dinja, 32 sena miexi kontra l-kurrent, il-liġi ma tgħodx għalija isni kont president, u jekk m'intix tifhem kliemi aħjar toqgħod attent, ma tafx id-drittijiet tiegħek imma l-missirna blamment l-elja. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. Nittex id-gawdija biex nisini l-tbatija, il-fus ma jagħmlux bija biex ma nafx jekk ċalija, minix bħal kumplament, grazzi tal-kumpliment, xiswa meta n-nies kollha jisparixxu fil-maltemp, noqgħod attent imma kollu ta' xejn, ma nifhem qatt nidem li jgħid la ma jkollu għalfejn, u seta kellu għalfejn, għax lejra marda minn kura meta warda titla' miċ-ċalura tammiraħħa fik is-sura, sobbi xew klib ta' kuruna, kulura ħamra skura, sbuħ ħijali tnifek uġin, mela-aħjar toqgħod lura, jekk wara daħk jieġi l-biki, mela nitħaqdu u nibki għada, la jasalu jkumana, jien naħseb li kulħadd jilbes maskla, kulħadd jixtieq jinsaħħa, u nsibu s-saħħa f'dak li veru aħna, u la l-kliem ikun intqal, u li kellu jkun sar, ma u lebda posta ħjar minn ta' dar. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. Nibqata veru jienu nobżoq tal-velenu, mistieru bħal parajnejn sbieħ wara velu, nixielu unbejpu barra fil-kesħu fil-ġelu biex niftakar minn fejn ġejja xi fatta qatt ma jneru. Dan il-ġen li għandi f'moħħi mhux kulħadd jista' jifhimni imma dawk l-erbali jirnexxielhom kollha jafu x'għandhom minni, hemm wisq xi ngħid u ma nafx minn fejn ħanibda, imma naf li nasal nista' jekk innesta din il-ġibda, għax il-lokko qed jistinka qatt ma jinsa juża sinsla tista' tinsa antikom kinsa l-karizma ġelek ismu għid li fiswa, da żobb ta' kantanti ma jtux isma', daqqa biċċat li l-kulħadd kieku nista' naqra mħarbat imma l-qalb tista' twissa, ġejt batut ħaltla mhux qiegħed fuq il-lista, minn fejn jinġej id-dem ma jiswa xejn, il-valuri tilfu bessom qed jinxtraw minn fuq l-idejn l-elja. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. 32 sena miex id-dinja, xorta ma nistax nifhem dil-ħajja, mela nkompli miex ġodda duħan nfittxu serħan li qatt ma sibna. Signori, nippreżentalkom il-Loko 2019, x'għandna kull 32 emmek mela minħant il-Loko, din ifhem il-ledina mela għaxala anka 32 sena, u allura għal-kem għadda ftit issa minn hawn nawgurawlu wkoll.
U qabel daqqitilkom din, għattilkom il-li kellna ritorn ta' sempliċement ta' tri u il-poddat tal-lum ta' bsilta minn ċaħat ieħor li qed jagħmel ritorn fix-xena wara nuqqas ta' ftit snin. Qabel ngħidilkom għal min qiegħed nirreferi, jekk ma segwejtux anke mill-bidu tal-poddata jew segwejtu anke permezz tal-blog fuq tonysand.com fejn nurikom anke x'kun għaddej f'din is-sensiela ta' poddati. Tajjeb hawnhekk li nfakru fir-rabta li għandna mal-M3P, il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation illi fih fil-fatt inżommu d-dettalji ta' dak illi ikun għaddej. Mhux biss permezz tal-poddata, imma anke permezz tal-poddata u anke ħafna affarijiet oħra. Idħlu fuq m3p.com.mt jekk ma tħaltux xi darba oħra u tifhmu sew nittama mhix qiegħed nipprova ngħid. Mela ħallina l-poddata tagħna bil-silta illi ħejtilkom illum mingħand xi ħadd illi kif għedtilkom qed jagħmel ritorn fix-xena, nirreferu għal kantanta Miriam Christine. Taħħassa jisimha biftit kliem. Ejja ftit ħdejja ngħidu kelmtejn intu jien ibni x'sar minnek kemm ilna ma nkunu flimkien. Inna fl-istorja għandek x'tagħmel kull ħin il-ħajja wisq maġla fejn taru fejn marru snin. Niftakar il-jum li wellittek dak illi sbaħ żmien. Mill-bidu dejjem ftemna bi ftit kliem. Bi ftit kliem, bi ftit kliem, jien qed ngħidlek m'hawnx bħal intu jien, għax kien xkien diqa' u slim, qalbi tħabbad issa għalik u għalkemm jgħaddu l-jiem inħobbok iżjed ma jtul iż-żmien, qalbi ntik ħsibi fik. Għajdli kif inti parir dejjem lesta nagħtik, iftaħ dik qalbek nisimek u ngħinek irrid. Nixtieq li tkellimni fuq kollox passat u ġejjin. Intaf li dejjem ftemna bi ftit kliem. Biftit kliem, jien qed ngħidlek m'hawnx bħal intu jien, għax kien xkien diqa' u snin, qalbi tħabbad bissa għalik u għalkemm jgħaddu l-jiem inħobbok iżjed ma jtul iż-żmien, qalbi ntik sibi fik. Xi darba trid tasal ġurnata fejn ma jkunx hemm jien, bissibni f'qalbek oss tal-ftit kliem. Għamil kanzunetta ġdida biftit klim minant Miriam Christine għana ġena f'tmim tal-poddata tana l-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Tony Sant. Sejjem neġnu ta' darbohra jina ma fadalli xilejn li nfakkarkom l-dettalji u l-kuntat u ma permezz ta' tonysant.com għasam neġnu ta' darbohra minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.